Mela, illum se morru fir-Repubblika Ċeka. Repubblika Ċeka, s-simbolu tar-Repubblika Ċeka huwa dan l-iljun bil-kuruna fuq rasu u għandu dembu daqsxejn mhux tas-soltu. Il-bandiera tar-Repubblika Ċeka, jew Ċeska Repubblika, hija din taw, right, bl-abjad aħmar u blu, dak it-trajangolu blu, għal minn ma jax fejn ir-Repubblika Ċeka, din hija l-Ewropa, right, Repubblika Ċeka edha f'nofs l-Ewropa kważi kważi, dek l-Italja, kien għandek Spanja, Repubblika Ċeka tmiss ma' Slovakkja, tmiss ma' l-Ġermanja, tmiss ma' l-Polonja, tmiss ma' l-Awstrija, ġifieri ma' 4 pajjiżi. In-nies biex imorru l-baħar daw iridu jsifru mhux bħalna. Right? Dal-pajjiż ma jmiss mal-baħar imkien. Jew kellha jmorru f'xi pixxina. Għaliex qed insemmi r-Repubblika Ċeka għax il-ktieb li se naqra llum huma ħrejjef mir-Repubblika Ċeka ta' Immanuel Mifsud. Qabel ma ngħid xi ħaġa żgħira fuq Immanuel Mifsud ngħid xi ħaġa dwar id-differenza bejn ħrejjef u leġendi. Mela, ħrafa hija fairy tale. Hija storja tista' tkun qasira, tista' tkun twila, mimlija fantażija, ikun fiha l-vjolenza, l-ġlied, il-qtil, ikun hemm ir-re normalment, ikun hemm prinċep jew prinċipessa. Ħafna drabi fil-ħrafa dejjem jidħol in-numru 3, ir-re jew il-prinċep ikollu 3 tfal jew 3 ulied, right, jidħol ħafna drabi xi xieħ, right, u hija kollha fantasija. Ġifieri ma rridu nemmnu xejn li huwa vera, għax ma jsir xejn vera, kollox fantasija. Mela dik hija l-ħrafa, l-fairy tale. Il-leġenda hija storja oħra. Il-leġenda normalment tkun marbuta ma' post, ma' xi jar, ma' xi knisja, ma' xi salib, bħal pereżempju jew xi delitt, bħal l-istorja rajt ma rajtx u smajt ma stmajtx. Right, għandna il-leġenda ta' Wiet Speranza, okay? Jew l-leġenda tal-Arusa tal-Mosta huwa marbut ma' post partikolari. Anke f'Għawdex għandna l-leġenda ta' Żgugina u ta' San Dimitri. Kollha marbutin ma' post partikolari. Fil-leġenda dejjem ikun hemm xi naqra verità. Pereżempju, jidħlu l-pirati. Ħafna drabi fil-leġendi, il-pirates, is-sibbien, il-ħallilin tal-baħar. Daw vera kien jiġu Malta u jaħbtu għan-nies u jisirquhom u jieħdu l-annimali tagħhom. Mela hemm differenza kbira bejn leġenda u ħrafa. Il-leġenda ħafna drabi kienet tingħat mix-xjuħ lill-uliedhom, in-nanniet l-tfal tagħhom jew l-ommijiet lill-uliedhom, right, u mbagħad tibqa' għaddejja minn ġenerazzjoni għall-oħra ħafna drabi bil-fom ma kienx tinkiteb. Wieħed mill-nies li għamlu ħilithom biex jiġbru l-leġendi kien Patri Manuel Magri. Il-ktieb mela narġa' ngħid huwa ħrejjef mir-Repubblika Ċeka, pubblikazzjoni tal-Klabb Kodba Maltin, u l-kittieb jew dak li qed jirrakkonta huwa Immanuel Mifsud. Immanuel Mifsud huwa magħruf l-iktar għal kodba għal kbar. Imma hawnhekk qed jikteb għat-tfal u għal dawk li mhumiex daqstant tfal li jieħdu pjaċir jisimgħu storja. Huwa magħruf ħafna wkoll għal poeżiji tiegħu wkoll fosthom waħda li nqrat fil-Parlament. Hija magħrufa ħafna kienet ukoll għal mezzek jisimha Aqta Fjura u Ibni Kamra. Nixtieq niddedika dan il-qari tal-lum lil żewġ ħbieb tiegħi Martina u Mattija. Insellmilhom minn hawnhekk, dawna kultant jiġu fil-library tal-iskola fejn inkun jien f'Savio College u jinżlu jqogħdu bil-kwiet jaqraw xi ktieb jew jisselfu xi ktieb u mbagħad jitilgħu fuq u jintilfu fil-fantażija huma u jaqraw ktieb. Għalhekk insellmilhom għax naf li jieħdu pjaċir jisimgħuni. Mela l-istorja li se naqra illum jisimha Is-Suldat u d-Dimonju. Wara gwerra qalila, suldat Molaw kien sejjer lura d-dar. Għajjin mejjed u mimli qatat tax-xwabel ma' ġismu kollu. Ma kellu xejn fuq u għajr 3 ħabbiet. Ħabbiet kienu muniti li huma li għandhom l-inqas valur. Ħabbiet jew ħbub. Biex jasal id-dar kellu jaqsam foresta kbira u kif kien qiegħed f'nofsa
jara tallab risaq lejh jitolbu ħabba. Avolja ma kellux wis flus, is-soldat taħ ħabba u kompla miexi. Ftit tal-ħin wara, jiltaqa' ma' tallab ieħor li talbu ħabba. Dan it-tallab kien jidher madur mhux ħażin u allura s-soldat taħ il-ħabba li talbu. Madur tfisser marit. Ftit wara jiltaqa' mat-tielet tallab u dan kien nofsu mejjed. Is-soldat ġie tuħnina minnu u taħ l-unika ħabba li kien fadallu. Issa ma kien baqalu xejn. Kompla miexi lejn id-dar x'kien f'daqqa waħda jidirlu l-mulej Alla. Talli kon daqshekk ħanin mat-tallaba se nagħtik tagħżel 3 affarijiet, ikunu x'jkunu, u jien nagħtihomlok minnu fih. Is-soldat feraħ mhux ftit u l-ewwel ma għażel kienet pipa li tkun mimlija tabak kull meta jkollu aptiti pejjiba. It-tieni ħaġa li għażel kienet li jekk ikun irid idaħħal lil xi ħadd fl-ixkora tiegħu ikun jista' jagħmel hekk faċilment billi jagħti l-ordni. U t-tielet ħaġa li talab kien li jkollu portmoni li jimtela bil-muniti tad-deb kull darba li jafsu. Il-mulej Alla aċċetta li jagħtih dan kollu u telaq lura lejn is-sema. Is-soldat baqa' miexi, imma beda jidlam u allura rrid jara fejn se jqatta l-lejl. Huwa miexi wasal ħdejn mitħna, ħabbat u ġiet tiftaħlu waħda mara. Lil din talabha kamra fejn jgħaddi l-lejl, imma l-mara qaltlu li fil-mitħna kellhom kamra waħda biss, għalija għal żewġa u oħra li kull jum f'nofs il-lejl kien jidħol fiha d-demonju. Is-soldat ma kien jibża minn xejn u allura qal lill-mara li seta' joqgħod hemm. U allura daħal fil-kamra u qagħad hemm jistrieħ, jilgħab il-karti waħdu. Imma mad-daq ta' nofs il-lejl kien hemm ħoss tal-biża' u tfaċċa d-demonju u malli lemaħ lis-soldat poġġa qudiemu u bdew jilagħbu l-karti flimkien. Damu jilagħbu xi siegħa u d-demonju ra li das-soldat ma kienx qed jibża minnu. Ra wkoll li kien wasal il-ħin biex imur lura lejn l-infern. Allura f'daqqa waħda qabeż fuq is-soldat u beda jipprova jqattaw biċċiet. Imma s-soldat minnu fih ordnalu jidħol fl-ixkora tiegħu u d-demonju sab ruħu maqbut hemm ġew. Is-soldat tefa' l-ixkora taħt is-sodda, daħal fil-friex u raqad. Malli sebaħ, it-taħħan u martu marru jaraw jekk is-soldat kien xadu ħaj. U tajċ kif baqgħu imbelħa malli semgħu jonħor u raw ħrieqet fil-font. Għajmuh u rridu jagħtuh rigal sabiħ ta' dak li kien għamel magħhom, imma s-soldat ma rid xejn. Minflok libes, qabad l-ixkora u tefaqħa wara daru u rħila lejn il-ħaddiet u qallu biex jagħti kemm jiflaħ bil-martell fuq dik l-ixkora. Ħaddiet huwa wieħed li jaħdem fil-ħadid. Dak hekk għamel u meta ma felaħx jagħti aktar, is-soldat ħareġ lura fil-foresta u ħalla lid-demonju jitlaq. Is-soldat kompla miexi u wasal f'belt kbira. Malli wasal, sema li hemmhekk kien joqgħod raġel sinjur u dan kellu tifla li kienet taf tilab il-karti. Tant kienet tajba fil-logħob tal-karti li ħadd ma kien jirbħilha u bis-saħħa hekk kienet għamlet ħafna flus. Malli semma dan, is-soldat mar għandha u stedina tilab miegħu. Tajċ kemm damu jilagħbu, imma t-tifla tas-sinjur ma setax tirbaħlu flusu kollha għax malli jitlef dawn kienu jiżdiedu aktar minn qabel. Sar ħafna ħin u t-tifla qalet li ddejqet u marret torqod u s-soldat iddeċida li jagħmel bħala. Iżda ġara li meta qam filgħodu sab li 3 rigali tiegħu kienu sparixxew għax dik it-tfajla li lab magħha serqithomlu mal-lejl. Tajċ kemm ħassu mdejjaq is-soldat, iżda ma kienx hemm jagħmel ħlief li jitlaq mill-palazz bidu fidu. Huwa u miexi ras iġra tat-tuffieħ, qata' waħda kbira, kiel nofsa u baqa' sejjer. Iżda u miexi beda jinduna li kull min jarah
beda jitlaq jiġri lejn in-naħa l-oħra tat-triq biex ma jgħaddix minn ħdejh. Is-soldat ma kellu ebda idea għala kulħadd beda jagħmel hekk. Allura sab għadira ilma u ħares leha biex jara lil wiċċu. Malli rax bija tiegħu intebaħ li fuq rasu kellu l-qrun. Mill-ewwel qataħħa li dak il-qrun kibirlu għax kien mit-tuffieħa. Mexa u wasal ħdej is-siġra tal-lanġas, qata' waħda, kiel nofsa u l-qrun sparixxa. Malli ra hekk feraħ mhux ftit u ġietu idea. Mar lura pass maġġel għand it-tifla tas-Sinjur u qalilha li kellu rigal għaliha. Malli semet hekk, it-tfajla riedet ir-rigal minnu fih u s-soldat ta' n-nofs tat-tuffieħa li kien fadallu. It-tifla bdiet tikolha gidma u bdiet tajt li qatt ma kienet kielet tuffieħa daqshekk tajba. Iżda ma tamiex tgawdi għax f'daqqa waħda ħarset lejn il-mera u ndunat li fuq rasa kellha qrun. Neħħejuli dan il-qrun, neħħejuli! Bdiet tajjut u twerżaq. Iżda ma kienx ħaġa daqshekk faċli. Missiera li kellu flus kemm jesa ġildu ġab l-aqwa tobba tal-pajjiż. Saħansitra anki tobba minn pajjiżi oħra ġab, imma ħadd u ħadd ma seta' jneħħi l-qrun. Mhux talli hekk, talli aktar ma pruvaw jisserrawh ħajaqtawh minn maras it-tifla, aktar il-qrun beda jitwal u jeħxien. It-tifla kienet qatta l-ġurnata kollha maqfula fil-kamra tagħha tibki u tixer. Lanqas li kieku riedet ma seta' toħroġ għax il-qrun tant twal li beda jaħbat mas-saqaf u bih ma setax tgħaddim il-bib. Bdiet tisfar bis-sijat u wiċċa beda jinxtorob bid-dwejjaq kbar li kellha. Malli ra kif spiċċat bintu, is-Sinjur ħareġ avviż importanti għan-nies kollha tal-pajjiż. Min jirnexxielu jneħħi l-qrun tat-tifla ikollu dritt li jiżżewwiġha. Imma jekk xi ħadd jipprova u ma jirnexxilux jispiċċa mgħallaq ma' siġra. Ħadd ma żżarda jidħol għall-biċċa tax-xogħol, avolja l-prezz kien tajjeb ħafna. Kulħadd kien jaf li min se jiżżewweġ lil dik it-tifla kien se jiret ħafna u ħafna flus. Imma mill-banda l-oħra ħadd ma kellu idea kif jista' jneħħi l-qrun u ħadd ma ried jispiċċa mgħallaq. Imma jum fost l-oħrajn reġa' tfaċċa is-soldat u marant it-tifla tas-Sinjur. Malli rab dak il-qrun tajt kemm daħaq u qalilha li huwa biss seta' jneħħihula. It-tifla ma riditx taf, kienet lesta tagħmel minn kollox biex terġa' tiġi normali u editu li dak kollu li jitloba kienet se tagħtihulu. Allura s-soldat talaba r-rigali li kienet ħaditlu u malli ġabithomlu ta' in-nofs ieħor tal-lanġasa. U hekk kif ħadet l-aħħar gidma, il-qrun waqa' minn rasa. It-tifla tajt kemm ferħet, imma s-soldat feraħ aktar u kompla l-vjaġġ tiegħu iġorr ir-rigali. Huwa miexi jiltaqa' mal-mewt. Malli ra s-soldat qalilha bonġu mewt. Bonġu, wieġbet il-mewt bit-bissima kbira fuq wiċċa. Trix tidħol fl-iskora li għandi, staqsija s-soldat. Il-mewt aċċettat u malli daħlet, is-soldat rabat sew l-iskora u ħallija tagħti hemm ġew għal xejn. Imma wara ftit il-mulej reġa' dir lis-soldat u qallu: sirt naf li fl-iskora qed iġġorr il-mewt hux. Ma tistax tagħmel ħaġa bħal di. Qiegħed nordnalek biex tħallija toħroġ. Is-soldat obda lill-mulej u l-mewt ħarġet tiġri mill-iskora. Is-soldat baqa' miexi u qataħħa li jmur il-ġenna. Imma minflok sab ruħu fit-triq lejn l-infern. Il-kelma kienet ġrid sewwa u anki d-dimonji saru jafu xi jsarraf dak is-soldat. Għalhekk malli wieħed minnhom lemħu ġej afżal il kulħadd u fiċċew jalqu l-bibien kollha biex ma jidħlilhomx hemm għax beżaw minnu. Malli s-soldat ra li l-bibien kienu kollha magħluqin, dar u sab it-triq lejn il-ġenna.
wasal ħdejn il-bib il-kbir u ħabbat. Imma ħadd ma wieġeb, reġa' ħabbat għal darb'oħra u ġie San Pietru imma qallu li ma setax jidħol hemmhekk. Is-soldat qal lil San Pietru u iva, kollox sew. Imma ħallini imqar nagħti titwila, ħalli nara kif inhi l-ġenna. San Pietru lanqas laħaq wieġbu sewwa, is-soldat ħareġ il-kot li kellu fl-ixkora, xeħtu fil-ġenna, qabes warajh u poġġa fuqu. San Pietru beda jgħajjat miegħu u mas-soldat wieġbu jien qiegħed bil-qiegħda fuq proprjetà tiegħi. Ma tistax tqajjimni minn hawn. Is-soldat u San Pietru baqgħu jilletikaw bejniethom għal 100 sena sħaħ, imma ma setawx jilħqu ftehim. Allura reġa' tfaċċa l-mulej u dan qal lis-soldat ma tistax tidħol fil-ġenna għax int għadek ħaj. Fil-ġenna jidħlu biss nies li jkunu mietu. L-ewwel trid tmut u mbagħad tkun tista' tiġi hawn. Is-soldat kellu jobdi. Ħareġ mill-ġenna u mar lura lejn id-dinja. Imma mbagħad miet u reġa' mar lura l-ġenna u għadu hemm sal-lum. U hemm tintemm l-istorja tagħna.